L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jselmilkom u jilqakom għal 41 episodju mis-sensiela l-intervista. Illum ser ikollna programm kemm xejn differenti minn dak tas-soltu li ser jinqasam f'żewġ partijiet. Fl-ewwel parti tiegħu ser nagħtu ħarsa estensiva lejn il-logħba Brickikar Hibernians, il-konfront ta' ras il-klassifika tal-kampjonat BOV Premier li ser jintlab nhar is-sibt li ġej fit-Tony Bezzina Stadium ta' Kordin. U fit-tieni parti mbagħad ser nagħtu ħarsa fuq ukoll lejn il-kumplament tal-logħbiet li ser ikollna fil-kampjonat BOV Premier ta' din il-ġimgħa. U għal din l-ewwel parti tal-programm miegħi fuq il-panel għandna rappreżentant miż-żewġ timijiet kontendenti tal-sfida tal-ġimgħa li ser ikollna ftaqali. Dan għaliex min naħa ta' Brickikar għandna lil John Borch li huwa membru tal-kumitat ukoll rappreżentant tat-tim fil-Premier League Standing Committee u għal Hibernians għandna lil Glenn Mizzi li huwa l-uffiċjal tal-medja fih dan it-tim Pawlist. Infakkarkom ukoll li jekk tixtiequ tgħaddu l-intervent tagħkom matul dan il-programm intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu domandi tagħkom fil-parti tal-programm li tinsab fil-sezzjoni tal-kummenti li tinsab ukoll allaċċata ma' din ix-xandira. Mela, l-ewwel nett insellmilkom John u Glenn, grazzi wkoll tal-lejla aċċettajtu illi tingħaqdu magħna f'dan il-programm u nibdew billi nitkellmu naqra ma' John għal l-ewwel domanda illi għandna tadina l-ewwel parti. Brickikar kellhom bidu tajjeb ħafna għal kuntlarju ta' snin passati, attwalment it-tim ta' Andre Paus jinsab ukoll fit-tieni pożizzjoni. X'taħseb li kienet id-differenza bejn is-snin passati u din is-sena? Rigward Brickikar, għalhekk is-snin passati daw l-aħħar 3 snin mhux għax daqstant kienu wis differenti, naħseb li ġara biss li kien ma kienx hemm konsistenza fil-bidu. Din is-sena Andre Paus kompla fuq tas-sena l-oħra fej spiċċajna bran tajba ħafna mill-ewwel tal-ewwel 4 partiti 5 minnhom il-qudiem Brickikar kellhom bran tajba ħafna u kienu ngħidu outside challengers sal-aħħar u mbagħad spiċċa l-kampjonat kif spiċċa. Kien komplejna dik ir-ran tajba fl-Ewropa fejn kellna l-iżventura ngħidu qed nilagħbu l-polza tal-penalties u t-tieni round spiċċem. Bdejna l-kampjonat dik l-istess konsistenza. Sissa labna taħlita ta' partiti, labna ma' contenders, labna ma' dawk it-timijiet li nibża minnhom li jkunu dejjem hemm biex itu kedda, bħalma rajna li ġranna ma' Sirens, tim li ma tistax taqtaw barra qatt u ġara li ġara. Issa jmissna mal-Hibs li huma frontrunners bħalna li kellhom bidu tajjeb tal-kampjonat ukoll u mal-Hibs dejjem kellna ħanedu hekk logħbiet imqanqlin, logħbiet kbieħ. Mal-Hibs dejjem hija 50-50, konfidenti li nistgħu on the day nkunu aħjar, però fuq ukoll li on the day il-Hibs jistgħu jkunu aħjar ukoll, li rridu noqogħdu attenti ħafna. Logħba li toffri żgur spettaklu għax rajna l-Hibs fil-logħbiet tagħhom l-aħħar logħba li kellhom mal-Belt
li kienet logħba miftuħa għax hekk huwa l-istil tal-ħibs li jilagħbu l-logħba huma u mhux bħalma kellna okkażjoni taħna fejn jkollok tim joqgħodlok tax wara l-ballun joħorġu lek bil-kontratt ta' jagħmlu dak il-ballun jaħsdek. Nkompli fuq Paws ġab serenità kbira fl-iskwadra. Is-serenità importanti ħafna għaliex inti il-players iħallihom ikkonċentrati, iħallihom relaxed, iħallihom kif ħanaqbad ngħid, iġibhom familja magħquda unita. Il-fatt li it-tim hemm xelta ta' players veterani jew x'għidu players akbar fl-età u players żgħażagħ li qed jippromettu huma saru parti backbone mill-tim ta' Birkirkara, teams bħal players bħal il-Captain Kejn Attar li mhux kbir fl-età, għandek Yannick Jankam, għandek il-Colin Bong li qed juru ħanidu hekk il-players li ħadu postom fit-tim issa qed jieħdu postom fit-tim għandek Luke Montebello li mhuwiex player kbir aqqas. Mbagħad għandek ix-xelta l-oħra għandek bħal Pepe minn wara għandek il-goalkeeper li huwa veteran fl-età 38 sena però ġab stabilità kbira anke fid-difiża. Dis-sena naħseb li komplejna fuq dak li għamilna s-sena l-oħra, x'hekk inti taqbad is-sena l-oħra l-aħħar 3 kwarti tal-kampjonat sal-lum. It-terfit kienu ftit, illum dis-sena waħda, sena l-oħra kellna ran tajba ta' rekki u brojiet, telf minimu vordiri, nemmen li komplejna fejn ħallejna, għamilna ftit irtokki, dawk il-players li forsi tlifna fit-transfer season, law fit-transfer period, irtokki għalna sew u ġibna replacements tenji tajbin. U kifet l bħal-ħibsija logħba miftuħa ħafna u dejjem nemmen li għondi dejjem min ikun l-aħjar ħajirba. Nisperaw dejjem. Bħalissa wkoll hemm għaddejja l-logħba mis-serja Taljana bejn Napoli u Bologna, aġġornament ħantuhom matul dan il-programm. L-ewwel aġġornament fil-fatt għaddew 20 minuta logħb 2 minuti ilu Napoli fetħu l-iskor permezz ta' Fabian Ruiz gow minn barra l-kaxxa daqstant Napoli 1 Bologna xejn. Glenn, grazzi tal-li aċċettajt ukoll li tattendi fil-programm tal-lejla. Ħammur lura għall-logħba tal-ġimgħa li għaddiet fejn rajna l-Hibernians jilabu logħba mill-isbaħ kontra Valletta. Inti taħseb illi din kienet logħba li fiha spiċċat draw imma il-punt kien mirbuħ jew taħseb li kienu tnejn mitlufa? L-ewwel ħaġa grazzi tal-istedina, nsellem lilek lil John kif ukoll lil kull min qed jarana. Il-partita kontra Valletta kienet waħda diffiċli ħafna. Vera li konna qegħdin l-ewwel u għadna l-ewwel u kien hemm distakk mhux ħażin minna għall-Valletta, però l-belt jibqgħu dejjem il-belt. U kontrina hemm ċertu rivalità bejn iż-żewġ timijiet u kienet partita diffiċli ħafna. Stajna għalaqna l-partita kemm il-darba, però sfortunatament fl-aħħar sofrejna l-gowl li bih ġejna draw. Wara l-partita jiena ġalbiet li tlifna 2 punti. Però mbagħad fil-għaxija bit-telfa ta' Birkirkara ġejna jisna gwadanjajna dak il-punt li ħadna. Sewa wisq. Mela, domanda issa b'mod ġenerali nixtieq ninsaqsi li tnejn li intom. Taħsbu li l-logħba tas-sibt tirrifletti verament il-fatt li din se tkun il-logħba bejn l-aqwa żewġ timijiet fil-kampjonat li hemm bħalissa? Ħalli nibdew b'din. Jibda John ikompli Glenn. Le, assolutament le. Ħanidu hekk. Sissa il-konsistenza weret li l-ħibs naqra ħjar anki bħala konsistenza minn Birkirkara u Birkirkara kienu front runners fil-bidu tal-kampjonat, pero kif qed ngħid il-bidu tal-kampjonat li ma jfisser ħafna, però ma jfisser xejn ukoll. Valletta qed juru li
għalkemm tilfu logħbiet li naħseb ma kinux mistennija, u mbagħad meta jiġu ma' timijiet ta' livell bħalhom huma għall-okkażjoni u jistgħu jġibu riżultat għax kif qal tajjeb Glenn. Il-ħibsa ta' għal-logħba ferm qabel, però mbagħad il-belt kważi tilfu logħba minħalqhom għax fl-aħħar tant kemm għabsu xina kont qed nara fuq il-mobile sakemm qed nistenna l-logħba tagħna tibda u l-belt għabsu ħafna fl-aħħar Vorderi setet marret either way u kien ikun riżultat ġust għalihom it-tnejn, jiġri x'jiġri. Għandek il-Ħamrun li jiena ma niskontomx, ma naqtaħħomx mit-telliqa għaliex għandhom tim validu ħafna, però kienu sfortunati ħafna mill-injuries u dakka impattom sew tgħidli fil-bidu meta ma kellhomx injuries. Tilfu logħbiet mhux mistennija, iva, tilfu logħbiet mhux mistennija, imma pereżempju li tilfu Mobil Kara ma kienx xi diżastru waqt id-dinja li għax tilfu ma' tim li kienet tiċċallenġa bħalhom. Kien hemm logħbiet li forsi ma kienux mistennija li tilfu vera, però it-tim tal-Ħamrun naħseb li ġralu tilef il-konfidenza u għandhom ħafna players żgħażagħ u mhux forsi ta' esperjenza dik il-pressure li jdjaw kampjonatu jibqgħu għaddejjin u għadhom mal-kull prax dik il-konfidenza, però nemmen li l-Ħamrun jekk jaqdu ritmu u jsibu dik il-konfidenza jerġgħu jkunu kontendituri għall-istess kampjonat. Mbagħad kif qed jien hemm timijiet il-belt jiena ma naqtaħħom qatt mill-ebda tellieqa u għandek timijiet bħas-Sirens jistgħu telfu l-kulħadd. Il-Gudja jagħtu kedda lil kulħadd pereżempju li ma nafuhomx bħala frontrunners jew challengers tal-kampjonat, però qegħdin hemm u jtelfu il-ponti. Għal-Balzan l-istess on their day aħna rbaħnielhom l-sports kbir. Rebħu lil-belt, rebħu lil-Ħamrun, Vorderi mhumiex tim ħażin. Il-kampjonat kif qiegħed il-favorit tiegħi kif qiegħed is-sena b'12 m'hemmx logħbiet li huma easy, kollha diffiċli u telfa lem u rebħa law jiġi kif ħanaqdu ngħid, kulħadd ma' xulxin. Pereżempju naf fiċ-ċert li hawn ħafna timiet qed jitolbu bil-ħniena l-belt u ħibs aw li Mobil Kara u ħibs jiġu draw pereżempju nhar is-sibt. Għaliex jerġa' jġib il-kulħadd flimkien. ċert li aħna ma nixtiequx u ċert li l-belt ma jaqgħu ma jixtiequx aqqas, imma l-futbol huwa magħmul minn episodji u dawn l-episodji kollha jagħmluh interessanti u ta' sfida. Orajt għandna n-novità dis-sena li ħajkonna kampjonat maqsum żewġ fażijiet, Vorderi mbagħad meta jinqataw it-timiet 6 u 6 ikun hemm dawk it-timiet li setgħu jagħmlu rimonta u mhux ħajjeħdu posthom biex ikunu jistgħu jagħmlu rimonta għaliex jispiċċaw mal-aħħar 6 u mhux il-kampjonat jieqaf hemm għalihom imma l-aspirazzjoni tal-Ewropa kważi jifqu għal kollox għax ikun baqalet biss it-trofi. Mbagħad l-oħrajn jiġġieldu għall-kampjonat u għat-tieni post u għat-tielet post għax illum kważi l-importanti li tiġi fl-ewwel 3 postijiet biex tiggarantixxi post fl-Ewropa għax kulħadd jaf li l-lifeline tal-flus il-budgets tal-clubs li jaspiraw għal dawn l-affarijiet ġejjin minn hemm. Bodi ma nemminx li din il-logħba li ġejja hija logħba bejn tnejn qegħdin jiġġieldu għall-kampjonat definittivament. Ma niddejjaqx ngħid li probabbilment tiġi żewġ favoriti. Però jiġi xi ġibda riżultat baqa' ħafna logħba. Jew baqa' ħafna logħba. Mela, nkompli ma' dak li qal John. Il-kampjonat kif inhu b'12 tim, kull tim jista' jagħti logħba l kulħadd u kulħadd jista' jirbaħ ma' kulħadd, jiġifieri m'hemmx tgħid dak it-tim li huwa ħafna inferjuri minn ħadd ieħor. U kif tgħid? Kulħadd kapaċi jagħti logħba lil kulħadd kapaċi jagħti logħba l kulħadd, jiġifieri ma tistax tgħid għax ħanilagħbu ma' Santa Luċija bħalma labna u ġejna draw. Ma tistax tgħid li ħatilpilhom bil-fors għax tim bħal Santa Luċija. L-logħba ta' nhar is-sibt hija logħba bejn żewġ timijiet li ħajkunu hemm żgur għax li tal-kampjonat nemmen. Però ma jfissirx li huma l-aqwa żewġ timijiet li hemm bħalissa jista' jkun li huma l-aqwa żewġ timijiet għax il-klassifika hekk turi. Però hemm timijiet oħra bħal Ħamrun, il-Gżira, il-Belt li kollha jistgħu l-qoddim
jagħmlu remonta u jitilgħu huma ma ta' fuq. Jiġifieri għalkemm din bħalissa l-konfront bejn l-ewwel u t-tieni, naħseb illi qegħdin fi qbil tista' ngħidu hekk li għal timijiet bħal Hamrun Spartans, Valletta Gżira, għadu mhux tard wisq biex jidħlu fil-ġlieda. it-triq hija twila, sal-aħħar għad baqa' ħafna logħbiet xi ntlabu. U mbagħad kif jinqasmu t-timijiet terġa' iktar u iktar hemm il-lob dirett li. Mela, nixtieq kont se ħaġa ġon. Ekku, ma tgħidu mbagħad bil-logħbiet diretti għandek sitta tilab 5 logħbiet darbtej ma' diretti. Kull logħba fi hemm mbagħad it-toqol għax hemm mbagħad inti hemm 3 punti jiswew ħafna, kollha jiswew bħalissa, imma imbagħad ma' diretti inti dejjem jekk tirbaħ konfront dirett, jekk titlef konfront dirett. Però again, l-oħrajn qed jilagħbu kontra xulxin ukoll, dan il-kampjonat ħajkun novità. Differenza li ma jqasmux il-punti. Mnallax, ma kienx ikun ġust kif kien qabel. Imma għad baqgħna toħta nifskus, mhux forsi. Sewa wisq, biex nagħlqu wkoll l-ewwel parti tal-programm nixtieq illi sew inti Ġon kif ukoll inti Glenn tgħaddu messaġġ il-parti tarji tagħkom lejlet konfront mill-aktar importanti bħal dak ta' nhar is-sibt jekk jogħġobkom. Min ħajibda? Ibda inti Ġon bil-kirkara. Mela jiena dejjem nagħti l-appell lis-supporters tagħna biex jiġu biħġarhom bħalma dejjem jiġu u jżommu ruhom ta' supporters li għandhom ikunu dejni ta' Klabb ta' Birkirkara. Nittama li ċertu affarijiet li rajna fil-logħba li għaddiet fejn kien hemm xi tfih ta' tazzi eċċetra ma jiġewx jiġu dak sara biss li klabb qed jagħmlu għaliex il-multi ma jkunux żgħar u ma nixtieqx dik l-atmosfera m'għandix tkun. Naf li iż-żewġ settijiet kemm Birkirkara għandhom l-ultras tagħhom u kemm il-Hibs għandhom l-ultras tagħhom. Impikati però naf li huma wkoll kollha ħbieb għax ħafna minnhom ta' xulxin u jiena nammirhom jiena illum ultra veteran. Għandi żmien it-tfal tiegħi kienu involuti, illum kibru wkoll allura jsegwu bħali, Jamie spiċċa team manager body. Is-supporters jien għandi sostru kbira għalihom għax kont wieħed minnhom u għadni wieħed minnhom u forsi dak ir-rispett reċiproku li għandhom lejja u jien għandi lejhom għaliex been there done that naf l-emozzjonijiet kollha. Illum qed nara l-Jamie minn ultras xi ftit għax kultant qed nara team manager fuq il-bank jagħti sehmu mod ieħor lit-tim iddixxiplinat ukoll għalkemm kellu l-inċident tal-karta safra fejn wieħed u bitti issa ġiet imneħħija għaliex ma kienx każ li għamel xi ħaġa ħażina, ħlif li ċċelebra u dak ħareġ is-supporter instinct tiegħu li tiskorja fl-aħħar minuta u toħroġ ċċelebra u direkt aħna naqtaw iċ-ċelebrazzjoni minn futbol nistgħu ma morhom kien u noqogħdu d-daru ma nagħmlu xejn għaliex il-futbol hija xi ħaġa li ġġib il-ferħ, xi ħadd irid jirbaħ xi ħadd irid jitlef. Il-ground tal-Hibs jiena il-Benzina Stadium, il-Professor Tony Benzina Stadium, joġobni għax huwa żgħir u kompatt u narah jixraq ħafna lill-kampjonat Malti għaliex l-atmosfera tkun iktar kompatta u sabiħa, il-players ikunu viċċin, il-players iħossu dak l-inċitament ġej mis-supporters tagħhom. Nerġa' ngħid il-Hibs jiena bħala ultras jogħġbuna ħafna bħalma jogħġbuni ta' Birkirkara għax għandhom dak il-koreografiji, għandhom dawk il-bnadar u jagħmlu parti mill-logħba huma 12 player. U jiena bħala uffiċjal ta' klabb li naraħħa minn lenti differenti, naf li aħna bżonnhom, għandna bżonn l-supporters biex iħeġġu t-tim, għandna bżonn is-supporters biex isostnu t-tim ħalli isostnu bħala appoġġ finanzjarju, bħala 12 player. Però is-supporters kemm tagħna u kemm tal-tip mhux ħajħdu għalihom minn billi ngħidulhom ikunu bil-għaqal, ikunu responsabbli għaliex l-imġiba tagħhom tirrifletti dak tal-klabb u r-riperkussjonijiet ta' dak li għamlu li mhux xiera li għalkemm naf li għamluh passjoni ta' dak il-ħin. Imma mhux skużabbli għaliex id-danni li jsofru l-klabbs minħabba fihom.
Jiena qatt ma mut fuq it-supporters tagħna u ngħidu isma' inti rajtek titfa' tazza ġib il-€50 jew €100 kemm ħaneklu ta' dik it-tazza u ħallas għall-klabb. Imma nixtieq li jagħmlu l-atmosfera sabiħa kif jafu jagħmlu, hemm klabb oħrajn hemm tal-Belt jagħmlu, hemm tal-Ħamrun ukoll li jagħmlu sabiħ ħafna. Bordri huma parti mill-logħba, huma parti integrali mill-logħba, jieħdu pjaċir, jagħtu pjaċir għax bħalma jieħdu pjaċir huma jagħtu pjaċir il-ħadd ieħor u jibqgħu wara t-tim tagħhom m'hemmx għalfejn dak it-tajjir kemm minn tagħna li jiena inxanfarhom kemm il-darba u nafti ħadd ieħor jagħmel l-istess tagħhom. Tajjir ismani tajjir sportiv u jgħodu jinku għax jiena ġieli nara banners indirizzati lejna u dan it-tissel ġo għal-biex minn fejn tintawa. Imma dak sabiħ, dak futbol parti mill-logħba tagħna. Imma dawk il-klim ħażin u hekk nisper li ma nisimgħux. U kulħadd jieħu pjaċir u mbagħad on the day may the best team win. Glenn, qabel ma tmur il-messaġġ tiegħek, ħalli nsaqsik domanda biss ma nafx John jixtieq x'intervjeni wkoll fil-qosor ħafna. Kemm huwa ta' vantaġġ illi logħba bħalma kienet dik tal-Belt u logħba ta' nhar is-sibt se tintlab fil-ground ta' Raħal Ġdid. Vantaġġ u żvantaġġ. Kif tara? Naħseb li m'hemm l-ebda vantaġġ jew żvantaġġ hija logħba fejn il-motivazzjoni tat-timijiet tkun kollox u nemmen li ġifieri jekk Birkirkara jkunu aħjar on the day kapaċi jirbħulna. Ġifieri għalkemm ħanilagħbu ġo l-Tony Bezzina Stadium, ġifieri xorta ż-żewġ timijiet għandhom joffru spettaklu u l-aqwa tim fil-ġurnata joħroġ rebbieħ. Il-messaġġ tiegħek il-partitarji? Il-messaġġ tiegħi il-partitarji huwa li dejjem jitilgħu biħġarhom bħalma jagħmlu dejjem. Ovvjament bħalma qal John l-imġiba tagħhom għandha tkun waħda xierqa. U mhux l-logħba kontra Birkirkara biss nibqgħu jitilgħu u jissapportjaw it-tim logħba wara logħba sal-aħħar tal-istaġun. Nemmen li fl-aħħar tal-istaġun għandna jekk nitfgħu moħħna hemm u r-riżultati jibqgħu ġejjin għandna nemmen li għandna biex nieħdu pjaċir. John, kumment finali x'interrompejtek? Rigward il-vantaġġ kif qal Glenn, jiena ma narax xi vantaġġ jew żvantaġġ għal raġuni waħda. Kieku l-Hibs jilagħbu l-logħbiet kollha home dejjem hemm, iva nemmen li jkun vantaġġ għalihom u żvantaġġ għalina. Imma il-speċifità ħanidu hekk tal-kampjunat tagħna fejn aħna nilagħbu kullum kien u m'għandniex home u m'għandniex away, għalkemm il-fixtures jgħid minnu home u jgħid minnu away minħabba l-kulur tal-kiet. Imma sem jasal il-home u away għaliex il-komplement la inti ma tilabx dejjem home. Il-Hibs għandhom il-ground tagħhom, però xorta ma jistgħux jilagħbu l-logħbiet kollha home tagħhom ġo Raħal Ġdid għaliex il-ground ma jippermettux li hawn daqshekk. Allura aħna mdorrin nilagħbu jekk aħna nilagħbu 6 partiti 7 tul staġun fil-ground ta' Raħal Ġdid, mhuwiex żvantaġġ għalina nilagħbu kontra l-Hibs hemmhekk. Fimti ma naħsib kieku aħna nilagħbu s-St. Tineri ngħidlek żvantaġġ għat-tnejn għax il-ground huwa iktar żgħir jew iħossu iktar żgħir il-plejers għal xi raġuni. U forsi ċertu logħbiet jingħalqu iktar meta jintlabu hemm, imma meta aħna nilagħbu ġu l-Hibs Stadium u Tony Bezzina Stadium u ġu ta' Qali ma naħseb li hemm vantaġġ għal ħadd meta jkunu pereżempju Hibs Birkirkara u Ħamrun ma jħossux dik id-differenza. ċertu timijiet jippreferu jilagħbulek ġewwa l-St. Tineri Stadium nifhemala għaliex iħossuhom iktar kompatti jistgħu jagħlqulek il-logħba iktar, imma meta aħna nilagħbu fil-ground tal-Hibs ma nħossunix żvantaġġjati b'dak li aħna nilagħbu. Mela, grazzi lil John u l-Glenn li lejla attendaw għal parti tal-programm tagħna. Ibqgħu magħna li xwara dal-blokk qasir ta' reklami ser kun qed niddiskutu l-kumplament tal-logħbiet li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa ġewwa l-kampjonat BOV Premier. Narawkom dal-waqt.
Awton. Merħba lura t-tini parti tal-programm l-intervista, il-produzzjoni ta' diskussjoni sportiva, il-Kamra Sportiva t-tella kull nar ta' 5 filgħaxija, fejn wara li diskutejna il-loba bejn Birkirkara u Hibernians ma' rappresentanti tal-klabs issa mija jena għatu kol l-assistent tal-din il-produzzjoni Mark Xkembri li flimkien mija u kol sejrin nitkellmu fuq il-komplement tal-lob illi kellna fil-kampjonat BOV Premier ta' matul din il-ġimgħa. Sa dan it-tant ukoll għandna aġġornament minn ġewwa l-Istadio Maradona fejn bħalissa qed tintlab il-logħba bejn Napoli u Bologna. Napoli jiġu mogħtija penalty li fil-fatt bħalissa qiegħed jiġi moti mill-kaptan tagħhom Lorenzo Insigne. Noqogħdu ftit ukoll attenti ħalli naraw naqra x'ser jiġri, imma apparentement in-Napli jiskurjaw it-tieni gowl għal daqstant Napoli 2 Bologna xejn. Lorenzo Insigne fit-42 minuta jirdoppja l-iskor għat-tim ta' Luciano Spalletti. Lura għal kampjonat lokali nselmu koll l-Emanuel Cardona li jgħidilna proset tal-program, grazzi li l-koll Emanuel tal-li tkun qiegħed issegwina u tissegwi koll il-kontenut kollu li noħorġu matul dana sew fuq l-intervista fuq il-programmi l-oħra li ikollna. Qabel xejn, Mark, qabel ma nibdew nitkellmu naqra fid-dettall, nispera li tinsab tajjeb, grazzi tal-li wkoll aċċettajt fl-aħħar ħinijiet li tidħol għal-programm tal-lejla u anke grazzi wkoll tal-idejat interessanti li dejjem tatina biex nagħmlu dan il-programm. Nafu li mhix ċajta li produzzjoni bħal din tittella ġimgħa wara ġimgħa, imma kif jgħidu l-Ingliżi every little bit helps. Kif qed tħossok qabel xejn? L-għonet il-lejla tajba li l-Antonello meġdiet grazzi u ta' pjaċir tiegħi li fejn nistantik daqqatik mill-qalb u barra minn hekk. Ifimni naqbel tajab ħafna li bil-rizorsi limitati tagħna nippruvaw nagħmlu l-aħjar li nistgħu ġifieri għax nikkaverjaw ħafna sports u mhux biss eżempju fil-futbol kampjonati differenti u fil-karozzi fil-każ li inti wkoll tagħti ħafna promozzjoni lilhom. Mela, biex nibdew nitkellmu naqra fuq it-tieni parti tal-programm, nagħtu naqra ħarsa lejn il-lobit li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa li ġej dejjem jekk it-temp jippermetti meta tikkunsidra il-maltemp li sfortunatament bħalissa għandna f'Malta. Mela nhar is-Sibt fit-tlieta jkollna l-logħba bejn Birkirkara u Hibernians fil-Tony Bezzina Stadium, Valletta Santa Lucia fil-5 fiċ-Ċentinarju fil-waqt li ħamru Spartans jilabu kontra Sirens fis-7 fil-Bezzina Stadium. Il-ħadd qegħdin ukoll taraw din il-grafika fit-3 Balzangudja fiċ-Ċentinarju fil-5 Floriana Gżira United f'Kordin u fis-7 Sligo Wanderers kontra Mosta fiċ-Ċentinarju. Il-klassifika attwali ukoll hija kif ġej bħalissa: Hibernians 17, Birkirkara 14, Sirens 11, Floriana u Valletta 10, Ħamru Spartans, Gżira United u Balzan 9, Gud United 7, Santa Lucia u Mosta 6, Sligo Wanderers 4 punti. U Mark, l-ewwel qed nixtieq li forsi tina naqra kumment b'mod ġenerali wkoll fuq il-kampjonat sissa minn kif qed taraħħanti l-affari. Il-kampjonat sissa fl-opinjoni tiegħi u qala tajjeb ħafna ir-rappreżentant ta' Birkirkara m'hemm l-ebda logħba faċli għall-ebda tim minn fuq sa isfel. Dan huwa lig partikolari għax kif nafu minħabba il-każ tal-pandemija mhux nidħol fija, dana kien ippreparat propja għal 14 tim imma kellu jitniżel għal 12. U minħabba l-fatt li ġi fuq ġiex rounds it-timijiet jilagħbu kontra kulħadd u mbagħad għandek it-tielet round
li prattikament it-telet round u fl-opinjoni tiegħi kull logħba għal kull tim hija final. Għax peress li ħajnqasmu t-timijiet l-ewwel 6 u l-aħħar 6, naqbel ħafna li ma jinqasmux il-punti għax tiġi bla sens u hemmhekk jikkonferma kemm ħajkun bilanċjat fiċ-ċert li ħanaslu hemm ħajkun hemm ħafna tuħ ta' nifs u nistennew minn weekend għal ieħor jekk il-Bambini irid meta nidħlu f'dik il-fażi tal-kampjonat. Issa, dak xed nippressjumi li ġej fil-futur. Sissa l-kampjonat wera illi hemm ċertu bilanċ għax minkejja li l-ħibs u Birkirkara forsi nqatgħu ftit iktar mit-timijiet l-oħra għadna laqqas li stejna lower round, ġifieri kollox huwa possibbli, ġifieri telfa xi ħadd minnhom jgħodru bejniethom u t-timijiet ta' warahom jirbħu jerġa' jqarreb it-timijiet lejn xulxin fin-naħa ta' fuq tal-klassifika, titqis li mit-tielet post le ħafna it-timijiet huma viċin xulxin. U anke fin-naħa t'isfel minkejja l-isliema qegħdin fl-aħħar post b'4 punti silmu mhix maqtuwin mit-timijiet ta' qabelhom, ġifieri jidher bilanċ assolut. Li għagura tajjeb fl-aħħar mill-aħħar għall-futbol Malti in ġenerali. U la qed nitkellmu fuq Sliema Wanderers naħseb illi apparti l-logħba fin-naħa ta' fuq tal-klassifika żgur mhux forsi tispikka l-logħba li hemm fin-naħa t'isfel tal-klassifika li wkoll taħħassa qegħdin naraw il-grafika dik bejn Mosta u Sliema Wanderers. Konfront dirett fih il-klassifika bejn iż-żewġ timijiet illi speċjalment Sliema ma jaffordjawx jitilfu iżjed punti. Ngħidlek il-verità fil-bidu tal-istaġun żgur qatt ma ħlomt illi l-aħħar żewġ timijiet se jkunu daw. Kulħadd jaf konxi mill-fatt li Sliema kellhom sfortunatament ngħid bħala tim bi glorja ġifieri aktar tim li rebaħ il-Lig Malti u trofi problemi amministrativi illi sfortunatament ma nimmaġinax minix fl-ambjent ta' Sliema imma ma jħallux li tim mod tranquill u dak sfortunatament ikun hemm effett fuq il-prestazzjonijiet. Biss Sliema kisbu drojiet minn is-Serzbal kontra Gżira, Antonello, kontra Floriana, kontra Santa Lucia. Alright, Santa Lucia mhumiex challengers tal-lig imma fil-ġurnata jafu jirbħu l-kulħadd. Jiġifieri l-4 punti li għandhom ġew alright li kollha t-timijiet qegħdin fuqhom imma ġew eżempju kontra Floriana u Gżira. Floriana Gżira sajrin su Santa Lucia. Aħna u tax bdejt nipprova niftakar it-tielet tim li huma sajrin. Kollha huma timijiet li qegħdin fin-naħa ta' fuq tal-klassifika, ġifieri dik turi illi brebħa kontra Mosta taqlaħħom minn il-klassifika. Jiena sorpriż fil-negattiv minn Mosta speċjalment anke meta aktar kmieni dan l-istaġun labu fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Miftit li rajt tgħid li tilfu logħba mbagħad rebħu hekk minn is-Serzbal 3-2. Logħba minnhom hawn Malta rebħu 3-2 meta kienu 3-0 minn fuq. Kellhom prestazzjonijiet tajba u anke fid-daw l-istaġun ieħor għamlu żmien twil fil-parti ta' fuq tal-klassifika. Ma nafx eżattament ġara f'dan it-tim da kull staġun, kull logħba fiha storja ħseb wara kull staġun, però anke mill-organiku ta' skwadra li għandhom, nemmen li l-klassifika għalkemm fl-aħħar mill-aħħar ngħidu ma tikdibx, jekk tiġihom logħba tajba u jibdew kollhom ftit prestazzjonijiet konsistenti, jafu ma jdumux fil-pożizzjonijiet t'isfel tal-klassifika. Naqbel miegħek fil-fatt li ħanitkellem anki fuq nota personali, ma kontx qed nistenna li nara Sliema hemm isfel u Mosta ippromettew tajjeb fl-Ewropa b'dik ir-rebħa li kisbu
kontra Spartak Tirnava sa dan it-tant ukoll tmiem l-ewwel taqsima Napoli 2 Bologna xejn u għandna wkoll messaġġ minn Melchior li qed jgħidilna proset tal-programm bħas-soltu programm l-aktar interessanti grazzi inti Melchior li segwi nfakkukom ikkamkom xi domandi li tixtiequ staqsuna fuq il-kampjon BOV Premier qegħdin hawnhekk u staqsu fejn nistgħu wkoll inwiġbukom. Immorru issa biex nitkellmu fuq logħba oħra li hija logħba ħadd intlab filgħaxija f'Kordin dik bejn iċ-Champions Hamrun Spartans u s-sorpriża ta' din il-parti tal-kampjonat li hija appuntu Sirens. Iva tim ta' Hamrun Spartans ser jibdew bħala favoriti imma Sirens anke grazzi għall-esperjenza ta' ċertu players li għandhom ukoll tal-coach Winston Muscat żgur mhux forsi ħadd ma stennihom li attwalment qed jinsabu jokkupaw it-tielet pożizzjoni. On paper kif qed tajjeb ħafna inti Hamrun jibdew favoriti, però kif qed tajjeb ħafna anke fil-bidu ta' dan l-intervent ma tista' telemina lill-ebda tim s'issa Sirens uraw li huma xewka għal kull tim. Jiena fuq Sirens ma ngħidx li huwa dan l-istaġun biss minn mindu telgħu Premier Sirens dejjem kellhom ċertu konsistenza. Niftakru veru tgħid li mhux l-istaġun li għadda ta' qabel bħal kien intemm qabel iż-żmien, imma sa dak iż-żmien kienu raba ġifieri ma nsibx li kienu raba b'kombinazzjoni, veru kien għad baqa' 6 lobiet jekk min sejjer żball, imma kien intlab ammont mhux ħażin da ma tgħidx kienu ntlabu 4 lobiet u kienu qegħdin ir-raba dak iż-żmien. Forsi s-season li ma kienx daqshekk sodisfaċenti, però hemm bit-taqliba li għamlu das-sajf u l-esperjenza li għandu il-coach tagħhom Wistin kif qed tgħid tajjeb ħafna inti innexxielu jaqgħad nukleju li sa issa ħajdu sa issa qiegħed ireġi fil-pożittiv. Rigward Hamrun. Sirens qabel ma nitkellmu fuq il-Hamrun xorta jidher li mill-kamp tagħhom lajta hija l-ewwel insalvaw. Jiena hekk naħseb li dak it-tim l-hemmhekk jimmira l-ewwel, mhux fis-sens mhux nuri disprezz lej Sirens, ma nimmaġinax li huma telqu bit-target li ħajmorru għall-Ewropa. Issa jekk sa tmiem l-istaġun għadhom hemm fuq f'dik il-parti tal-klassifika li jkunu għadin jiġġieldu għal dik il-pożizzjoni. Mbagħad nimmaġina li full sprint ħajkunu sal-aħħar, jiġifieri. Imma kif qed tajjeb ħafna inti hu l-importanti l-ewwel għal timijiet li ma jkunux meqjusax, illum assista tagħmel distinzjoni bejn il-kbar u żgħar. Kbar forsi fit-titli li jkunu ħadu, bekk forsi mhux qed nikkonsidrawhom kbar lis-Sirens. L-ewwel ma jippruvaw huwa li jsalvaw mbagħad li jiġi l fuq ikun meħba bieħu. U diġà għandhom esperjenza fil-pożittiv tagħha dik kif diġà aċċennajt. Rigward Hamrun forsi minn barra nara li forsi bdew b'naqra entużjażmu li ħajġru b'kulħadd. Forsi għax anke it-tim ħafna li għandhom ġifier bil-bankina b'kollox. Illi s-sena l-oħra tista' tgħid taqta' il-logħba mal-ħiebs. Kważi u xi ġiex logħbiet oħrajn kważi ftit kellhom oppożizzjoni. Forsi telqu b'dak il-għan li ħajġru kulħadd kif qed ngħid. U ma kienx il-każ għax ovvjament issa t-timijiet l-oħrajn, speċjalment ir-rivali, jafu x'ħobs jieklu, jafu x'materjal għandhom inħamru on paper huma fl-opinjoni tiegħi għandhom l-aqwa tim u Malta issa ma jfissirx li għax għandhom l-aqwa players fit-tim żgur se jirbħu għax sissa ħanidu sissa raġunijiet diversi forsi bejn entużjażmu sejjed fil-bidu sakemm għadu jibda lik injuries. Sfortunatament għal waħda kellhom 2-3. Ġifieri kellhom xi bidliet żgħar fil-barranin u dan sakemm jamalga t-tim. Jiena f'dan l-istadju nemmen illi jekk it-timijiet ta' fuq verament iridu kif jgħidu bl-Ingliż they get rid of them. Bħalissa li l-Hamrun qed iwaqqu l-punti sa issa ċans għat-timijiet ta' fuqhom li jibnu naqra marġini sostanzjali għax kif dejjem ngħid iktar mu ħajgħaddi żmien
Għonet għandek transfer window ta' jannar, ġi daw jafu jaġu jissaxu hemmhekk. U t-tieni jiena fl-opinjoni tiegħi kollox jiġi deċiż dak il-5 logħbiet tal-aħħar round. Għadek temmen li ħamur nistgħu jidħlu fil-ġili darb tal-kampjonat, jiena naħseb. Jiena ħanistenna biex ngħidil sa jannar. Jekk sa jannar ikunu għadhom viċin ta' fuq u forsi jagħmlu xirtok kiżar li jkollhom bżonn sa dak iż-żmien, nemmen li jħabtu wasal aħħar. Però sissa ma tantx jidher li ħajaslu sehem, imma kif ngħidu għaddu wisq ftit lob mill-lig biex ngħid ħanaqtaħħom barra totali. Eżempju barra totali qatt ma naqta l-belt. Il-belt qed jibnu tim interessanti ħafna f'fażi ta' tranzizzjoni, forsi għalhekk ikollhom dawk love games, eżempju rebħu lil-ħamrun fl-ewwel logħba. La qed nitkellmu fuq il-belt, ħalli nintroduċu wkoll mela l-logħba li tidlab bejn Valletta u Santa Lucia li huma żewġ timijiet li attwalment jinsabu fil-bżonn ta' rebħa l-għanijiet differenti fil-fatt il-belt. Rebħu biss waħda mill-aħħar 5 logħbiet fil-waqt li t-tim ta' Oliver Spiteri għadu qed ifittex l-ewwel rebħa tiegħu dal-istaġun. Kif kont qed ngħid, il-belt qed ikollhom prestazzjonijiet li alternaw. Dak il-belt niftakru li prattikament qabel beda dan l-istaġun neħħew kważi tista' tgħid lill-plejers kollha li ġabulhom is-suċċessi fl-aħħar snin, jiġifieri, minn għaxir tira, minn forsi żmien u għamlu, tibdil fil-barranin, coach barrani li ħadem ħafna mażżasaħ pajjiżi barranin u kienet l-esperjenza li għamal belt. U naħseb illi u kif qed juri kollox il-belt qed imorru ħafna għal żgħażagħ Maltin ukoll u dak il-fatt juri li forsi mhux f'sena mhux f'sentej, mhux kif jixtiequ għax is-supporters tal-belt nafu kemm huma eżiġenti, imma nemmen li 50 ta' snin oħra jkunu għadma u jerġgħu fi żgur jikkontendu it-titlu hekk il-Bambin irid. Nemmen li għalmenu għandhom biex forsi jippruvaw jiġġieldu dak il-post fit-tazza UEFA. Jiena nemmen li hekk mhux għalik forsi nara nammetti naqa' diffiċli imma għal-post fl-Ewropa iva hemm ċans li jġildu għalem. Pero nerġa' ngħid l-istaġun huwa twil jiddependi mill-injuries, jiddependi okej mhux qed insemmu xi ħaġa u jalla ma sseħħx. Il-COVID għalkemm hawn Malta naqset, still għadha hawnhekk, jiġifieri dawn huma kollha affarijiet, sospensjonijiet, dan jaffettwa l-tim. U l-moral taż-żgħażagħ għandhom ħafna żgħażagħ jista' jiġi affettwat meta jkun hemm ċaqliq ikkaġunat minn dawn l-affarijiet. Rigward Santa Lucia s'issa dhom qed ifittxu l-ewwel rebħa. Li interessanti għal Santa Lucia u smajt ħafna tifħir fuq huwa il-goalkeeper li għandhom jekk min issersbal mill-pajjiż ta' St. Kitts and Nevis fuq qed nitkellem fuq Archibald. Santa Lucia nafu illi sajlhom ammont ta' żmien fil-premjer. 3-4 snin? Eżatt, għax ma niftakarx eżatt kemm hu l-ammont, għax kont se m'iniex ċert jekk hux 3 jew iktar. Jiġifieri esperjenza tal-Premier bdew jakkumulaw u jistgħu konvint li jistgħu jagħtu logħba l kulħadd. Għalkemm still narhom li l-belt huma tarġa' jgħodna jaħjar minnhom bla dubju di jiġifieri. Ma on the day il-futbol huma magħmul minn episodi li jafu jdewru lek logħba f'ħakkatajn. U konna tinsemmu l-ambizzjonijiet beltin għall-Ewropa u ħanitkellmu issa fuq konfront dirett għal dik iż-żona Ewropa League li huwa dak bejn Florjana u Gżira United ser jintlab il-ħadd wara nofsinhar fit-Tony Bezzina Stadium. Nemmen li dinna kapaċi tkun logħba diretta bejn żewġ timijiet li qed jimmiraw għal post fil-Conference League tal-istaġun li ġej. Ara, ħanejt kellha fuq Furjana forsi tissorprendik. Ma stennejx il-Furjana f'din il-pożizzjoni għolja tal-klassifika u ħanejdlek għalfejn. L-aħħar
jien ma nħux pjaċir li Tim Glorious, kif qed taslima dan jew tal-Furjana wkoll li daqs slima rebħu Leaks 26. Sfortunatament l-aħħar staġun jew Florjana salvaw b'xara fl-istaġun li għadda. b'xara, kien ħafna problemi wkoll amministrattivi, jiġifieri il-President u tibdil fil-coaches. Ermiek ma stennejthomx fuq u nemmen li huma sorpriża fil-pożittiv. Kif qed il-Mosta ma sorpriża fin-negattiv, il-Furjana huma fil-pożittiv. U ħanejt il-għalax Florjana taw il-fiduċja tagħhom li niftakru sew jilab mal-Katania il-coach tagħhom Azzorri. Ma nixċert jekk kienx jilab mat-Torino wkoll, jekk min issejjer żball. Jiġifieri dan ġab esperjenza ta' kampjonat rinomat bħal huwa s-Serja, jiġifieri mentalità. U il-coach, skużan, il-president kurrenti tagħhom Johan Sajt enfasizza li jrid ibiddel id-direzzjoni tat-tim. Jiġifieri kif bdejt nieħdu jiena milli naqra fil-ġurnali u mill-medja soċjali li jisu iktar itimmu lejn iż-żgħażagħ u dina urija wkoll jiġifieri. U bekk naqpanejt li sissa il-Furjana huma sorpriża fil-pożittiv għax sissa fl-opinjoni tiegħi konvinċu forsi għal supporters Furjaniżi jgħidu aħna xtiequ qed niċċelenġaw għalik. Sirtendi da kull supporter ta' tim qed ikun jixtieqek, imma meta tqis iċ-ċirkustanzi kollha li għaddew minnhom u issa kif qegħdin. Nemmen li xi ħaġa tajba. Rigward Gżira kemm ilhom fil-Premier forsi għallu. Jien kont se ngħidlek li stennejthom jibdew naqra aħjar. Min? Gżira, qegħdin naqra f'pożizzjoni. Fuq Gżira kont ġej għaliha. Gżira fl-ewwel staġuni tagħhom fil-Premier kon ngħid ma' żmien għad jarmaw tim li jkunu challengers. Imma Gżira huwa xi ħaġa teqpa' tissorprendini u nistaqsi li nnifsi jekk bħala bniedem li nsegwi ħafna l-futbol Malti. Kif ishom jagħmlu it-triq it-twila u mbagħad meta jaslu lejn l-aħħar jew viċin l-aħħar jibdew jiżgarraw jew jiġi xi riżultat stramp li jaqtagħhom totalment mir-rebħ. U sfortunatament għalihom ngħid li dan kif qed tgħid ħafna Antonello, dan huwa preludju ta' dan l-istaġun stennejt aktar affarijiet pożittivi minn għandhom f'daw l-ewwel logħbiet tal-istaġun, jiġifieri nerġa' l-istaġun huwa twil. Ma stennejt kif xi ħaġa aħjar anke l-level ta' tim li għandhom qisu ma l-ewwel tlieta jew erba' timijiet fl-opinjoni tiegħi bħala organiku ta' tim. L-aħħar logħba li ser nitkellmu fuqha hija Balzan kontra Gudja United. Il-Balzan il-ġdida ta' Pawlu Zammit ser tilab kontra tim li kif rajna matul dan l-istaġun kapaċi jagħtu logħba lil kulħadd. Sa fejn taħseb illi Pawlu Zammit jista' jwassal lil dan it-tim immexxi mill-President Taljaferro? Jiena nara il-Balzan mhux tim tal-parti t'isfel tal-klassifika. Niftakru fil-passat riċenti kemm għamel investimenti s-sur Taljaferro, issa għandu coach illi dar rebaħ diversi unuri fil-kampjonat Malti u nemmen illi jekk irnexxielu isib soluzzjoni għal problemi li kellhom u jirnexxielu jaqgħad iktar id-dressing room. Nemmen illi jirnexxielhom jitilgħu l-fuq sew fil-klassifika. Forsi il-punti li ntilfu jistgħu jkunu detrimentali meta niġu biex ngħidlek għal posta fl-Ewropa, ma ngħidlek li Pawlu kapaċi jmexxihom il fuq. Ma jgħidux jafdaw il-Gudja huma għad mibsa kulħadd. Ġifieri rajna kif rebħu l-belt. Jiena rajthom kontra Hamrun Spartans minkejja li tilfu impressjonawni ma' Hibernians ukoll fil-fatt kien gow fl-aħħar minuti ta' Jake Grek illi ukoll tellef il-Gudja l-punti. Din jiena naħseb huwa konfront bejn l-esperjenza ta' Pawlu Zammit u ħanejdu hekk l-entużjażmu żożija tal-Gudja u tal-coach tagħhom Tejn Mikallef. Eżatt, dak huwa coach ieħor interessanti
li tiġamel suċċess fl-ewwel fil-Challenge League, l-ewwel diviżjoni l-antika. Jiġifieri kollox ma kollox u għalhekk nemmen li għandha tkun logħba tajba. U għalhekk pratikament wasalna biex nagħlqu dan il-programm. Għalhekk kif bdejt l-interventet huwa kampjonat bilanċjat għax ma tistax tgħid ara l-Gżira skużani l-Gudja mhumiex kbir m'għandhomx isem, le mhuwiex il-każ, jaf jiġi nhar il-ħadd u jirbħulhom il-ħalbalzan tgħidli mhux dejjem tista' tiġri veru. Imma s'issa huma wkoll qasna għadni nazzar dan ngħidilhom sorpriża għax dejjem uraw ċertu konsistenza l-Gudja, qisu t-timijiet li nitolgħu fis-snin reċenti mill-Challenge League jew l-Diviżjoni Antika, ishom kienu fl-opinjoni tiegħi ħafna minnhom kapaċi iżommu saqjhom fil-Premier, mhux kif kien jiġri fil-passat aktar remot. Eżempju niftakar tim ta' Raħal Twelidi ħażabbar dak iż-żmien kienu jitilgħu jinżlu mill-ewwel jew bħal Born jitilgħu jinżlu mill-ewwel. Ma tantx għadhom it-timijiet hekk. Ħammu naqra off topic qabel ma nagħlqu Żabbar St. Patrick's bdew tajjeb fl-Amateur League la semmejthom. Naflu kol intissegwu ħafna wkoll dan it-tim, naħseb li hemm proġett serju biex il-qudiem. It-tim ta' Żabbar ukoll naraw jilgħab fl-ola diviżjoni. Ifhimni fuq Żabbar li nista' ngħidu tinħass anke ġol Raħal entużjażmu kbir sabiex ifhimni din il-belt jixraq ilha tkun iktar il fuq fil-futbol Malti. Tal-inqas ngħid fil-Challenge League għax Raħal ta' kważi 17,000 ruħ ma jisħoqlux il-fit-tmiem l-istaġun li ħorġi ta' qabel tal-aħħar fl-Amateur League. Veru kien hemm ammont ta' injuries. Sissa huwa bidu pożittiv ferm, hemm players, taħlita ta' players bejn players li labu fil-Premier u fl-ewwel diviżjoni u żgħażagħ li konfermawhom it-tim, ġifieri huma prodott ta' Żabbar. Ġiri hemm mixture illi nemmen illi f'dan il-kampjonat tal-Amateur League għandha twassalhom għal riċetta ġusta. Nhar is-sibt ġejja logħba hija derbi ma' Waterline hija logħba konfront dirett. Konfront dirett f'kas il-klassifika? U dan ħajkun naħseb l-ewwel testa veru f'dan il-kampjonat kompetittiv, qed ngħid testa veru f'kampjonat kompetittiv għax sissa labu kontra timijiet tal-ewwel diviżjoni u anke tal-Premier fi friendly, speċjalment kontra timijiet li huma l fuq fl-ewwel diviżjoni wkoll kellhom prestazzjoni tajbin. Jalla bħala Żabbar nara l-tim ta' Raħal Twelidi mhux biss jirbaħ il-logħba ma' Waterline għax billi tirbaħ logħba ma jfissirx ħadd titlaq, imma jimxi iktar il fuq nemmen fejn jixraqlu fi żmien li ġej. Biss ovvjament ma tixtara kbir, jekk eventwalment tasal promozzjoni mill-Amateur League għal Challenge League, tibda s-saħħaħ it-tim għal Challenge League għax nemmen li hemm naqgħod differenza bejn l-Amateur League u Challenge League. Mbagħad nafu kemm huwa bilanċjat il-Challenge League niftakar Żabbar sew għal snin twal jimmilitaw fl-ewwel diviżjoni antika b'rebħa tkun fuq b'telfa tiġi isfel. Jiridu mbagħad jibdu jsonnu sninhom għal esperjenza ġdida li sfortunatament ngħid li l-aħħar 11-12 sena kull ma daqqu darbtejn, għax darbtejn biss kienu fil-first. Għalkemm il-players li għandhom hemm minnhom li diġà labu hemm, mbagħad naraw xi suċċiedi minn hemm li hemm. Qabel ovvjament it-tir huwa li l-klabb ikun fil-Premier fl-iqsar żmien possibbli, ma jiena fl-opinjoni tiegħi naraw tarġa' mbagħad naraw fejn naslu minn hemm li hemm. Fil-fatt ukoll għandna kumment oħra minn Melchior Mika l-FA qed jgħidilna li dan jaħseb li huwa l-iktar kampjonat bilanċjat il-kampjonat BOV Premier li rajna f'dawn l-aħħar snin. Ovvjament iż-żmien jagħtina parir. Mela, grazzi lilek Mark tal-li naqgħod magħna għal-tieni parti. Grazzi inti tal-opportunità li tajtni. U grazzi wkoll kif għedda tax-xogħol kollu li qed tagħmel minn wara l-kwinti xogħol mill-iktar siwi, iżda fuq kollox tajjeb illi ngħidu wkoll grazzi lill-sponsors tagħna
li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Nħeġġixkom ukoll biex tużaw il-prodotti tagħhom għaliex ukoll indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna tal-kamra sportiva. Minna u ftit ieħor jekk forsi nħaqtu l-programm minn issa dan ħajkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant inħeġġitkom biex tħallu ftit tal-ħin ieħor u terġgħu issegwu l-intervista ta' din il-ġimgħa minn hemmhekk. Il-kontenut li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa fuq din il-paġna tagħna ta' Facebook, apparti s-soltu ġurnamenti tal-futbol ser jinvolvi ukoll l-aħħar aħbarijiet mill-fażi finali tas-serje mondjali tad-darts li ser ikollna f'Amsterdam fit-tmiem il-ġimgħa għal daqstant sew fuq YouTube, sew fuq Facebook, komplu segwu il-kamra sportiva. Nirringrazzjakom tal-li segwetu l-programm tal-lejla, bil-ħaqqa xkont se ninsa. Il-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Il-programm tal-ġimgħa d-dieħla ser jitratta id-derbi ta' Milano bejn Milan u Inter. Kull ma ser ngħidulkom għalissa huwa biss ħaġa waħda. Il-ħamis 4 ta' Novembru fid-9 tivvintaw x'impenji u inaqdu magħna. Mark suppost ser ikun hemmhekk ukoll għaliex qegħdin naħdmu fuq panel illi jekk tirnexxi naħseb illi għal netwerk żgħir bħalma u dak tal-kamra sportiva ser tkun panel mhux tajba ħafna, eċċellenti u bqgħu ċerti illi jekk dawk li għandna frasna jikkonfermaw li ġejjin u jiġu ser tkunu tafuhom żgur u perswas li ser ikollna sija fejn ser naħdu pjaċir nisimgħu fuq il-passjoni tagħhom lejn l-Inter u l-Milan, iżda wkoll nisimgħuhom jargumentaw fuq dik li għalmenu ħanitkellem fuq nota personali għalija hija l-akbar logħba fil-kalendarju tal-futbol. Tgħid ngħidulhom Mark, jonħalluhom jistennew naqra oħra. Għalhom jistennew naqra oħra. Hekk ser nagħmel ta' għalissa ser naqaf hawnhekk ħbib tiegħi. Saħħiet. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.